Il-Gvern m'għandu ebda soluzzjoni partikolari biex isolvi l-problema ta' nuqqas ta' sigurtà fit-toroq Maltin u dan qed jammettuh il-membri tal-Kabinet infushom. Soluzzjoni partikolari m'hemmx, ġifieri mhix pakketta maġika li tqum filgħodu u tgħid li ħassolviha. Sitwazzjoni li tant hija gravi li spiċċat anke qed tħasseb lid-deputati Laburisti. Tinkwetani dejjem u kullimkien. U saħansitra anke lill-Prim Ministru. Not acceptable. Ħana bataċ anka jiena iddejjaqni das-sentiment li ħareġ din il-ġimgħa illi anka jill-ewwel wieħed ma nħossniex komdu wisq. Illi t-tifla tiegħi fil-waqt li saftitilu ma kelli l-ebda problema nħallija mixja waħda l-belt tifla ta' 10 snin. Il-bieraħ ma ħassejtniex komdu biżejjed illi nagħmilha. Iżda quddiem dan kollu ħafna qed jistaqsu x'qed jagħmel il-Gvern biex it-toroq tagħna ikunu siguri. Bil-Prim Ministru qed ifarfara fuq il-qrati e kif skontu tom ir-riżorsi kollha meħtieġa u issa sta għalihom illi jibdew jużawhom. Issa sta l-qorti r-riżorsi huma f'idejhom tajna wkoll faċilitajiet ġodda fil-binja eżistenti wkoll biex ikun hemm iżjed awli. Issa sta l-amministrazzjoni tal-qorti li r-riżorsi illi aħna tajna jiġu mħadma bl-aqwa mod possibbli. It-tlieta qabel il-laqgħa tal-Kabinet staqsejna l-diversi ministri biex jgħidulna se jkun qed jagħmel il-Gvern u dim in-nuqqas ta' sigurtà fil-lokalitajiet il-biża' qed tinħass min-nies, il-problema kbira ta' droga sewqan bla doċċ u ħafna aktar. Kien hemm inċidenti u ovvjament iridu jittieħdu azzjonijiet anke kif spjega tajjeb il-Prim Ministru. Se jagħmel il-Gvern? Deċiżjonijiet il-Gvern qed jagħti riżorsi kif diġà qal hemm il-pulizija qed jagħmlu xogħolhom, ovvjament mistenni li issa mhux biss il-pulizija ma kostituzzjoni toħra jagħmlu xogħolhom ukoll. X'inhi s-soluzzjoni? L-investimenti għad hemmhekk importanti li nkomplu naħdmu il-kol flimkien bħala pajjiż u naħseb li l-edukazzjoni telha rol importanti u ċentrali f'dan kollu. Min-naħa tagħhom il-Ministri Klajt Caruana u Michael Falzon għażlu li ma jikkummentawx. Kull kumment min-naħa tiegħi jkun superflu ta'. Ma se jkun qed jagħmel il-Gvern. Għandkom soluzzjoni? Ġurnata tajba. It-tnejn li intom qed insaqsi għandkom soluzzjoni? Thank you. Bosta akademiċi u esperti ilhom xhur sħaħ jgħidu li s-sigurtà fil-pajjiż sparixxiet b'reati ta' vjolenza kontinwa fl-ibliet ir-riħula Maltin u Għawċin, ser u teħid ta' droga. Iżda quddiem dan kollu il-Prim Ministru l-Gvern tiegħu qed jibqa' jattakka lill-membri tal-Ġudikatura u jitfattor da dak li qed iseħħ fuqhom.